Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. B'referenza għal konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Nazzjonalista dwar is-settur tal-edukazzjoni, il-Ministeru għall-Edukazzjoni nnota li l-kelliema tal-Oppożizzjoni bħassoltu maħkuma minn politika ta' kritika negattiva u qalu biss li huma alternattiva biex is-sitwazzjoni fis-settur edukattiv titjib, imma fl-istess waqt ma preżentaw ebda soluzzjoni jew viżjoni f'dan il-qasam. F'istqarrija, il-Ministeru għall-Edukazzjoni stqar li fejn jidħlu talbiet ta' LSEs qed tkompli tiġi imsaħħa sistema fosthom bil-mod kif ikunu ngaġġati u l-implementazzjoni li jkun hemm it-tieni Statementing Board ħalli l-applikazzjonijiet ikunu proċessati mill-ewwel. Issemma li twaqqaf kumitat interministerjali li ħaddan fih stakeholders minn dan il-qasam, ġiet ikkummissjonata riċerka dwar ir-realtajiet tal-każijiet ta' bħalissa fl-iskejjel u bdiet ukoll ħidma konġunta mal-Aġenzija Ewropea tal-Inklużjoni biex jerġa' isir audit dwar l-inklużjoni fl-edukazzjoni. Dan kollu flimkien mal-ħidma msemmija fit-tielet pilastru tal-Istrateġija Nazzjonali għall-Edukazzjoni li se jwassal biex fix-xhur li ġejjin ikonna mudell ta' inklużjoni sħiħ ħalli l-istudenti kollha ikunu fiċ-ċentru. Dwar l-LSEs, il-Ministeru qal li fl-2022 kienu approvati 808 studenti biex jingħataw is-servizz ta' LSE u fl-2023 ġew approvati 840. Sal-aħħar tal-2023 kien hemm 2862 LSEs li jaħdmu fl-iskejjel tal-Istat, bin-numri tal-LSEs ingaġġati qed ikompli jikber minn sena għall-oħra. L-istqarrija temmet tgħid kemm il-Gvern verament jemmen fl-istudenti kollha jagħtihom l-appoġġ meħtieġ u bekk jintlaħqu l-aspirazzjonijiet tagħhom f'edukazzjoni ħolistika.